Darba mal-banda jien kont murxalata, poġġeti tfajla u mala iqbad parlata. Fost il-ġeneri tal-kant marbuta mal-senna, ma nistawx ma nsemmux il-makjetti, għamla tagħna folkloristiku. It-tim tagħna ltaqa' ma' Kurt Slattery, riċerkatur li ħadem propju fuq dan il-ġeneru, sabiex jitkixxef aktar dwar il-makjetti. Rosa Marie, Rosa Marie, xwiċ ħalli Rosa kien taf tippoża Rosa Marie. Bl-kelma makjetta nifmu Anja, jew inkella kanzunetta umoristika dejjem, u din xogħol huwa li dejjem iddaħħaq in-nies. Issa meta bdietu l-post ta' nidwek fejn intwerit l-ewwel darba ma nafux bl-amment m'hemmx indikat. Issa, imma din x'aktarx bdiet lejn l-aħħar tas-seklu 17 u l-bidu tas-seklu 20. U ħadni wkoll mit-teatru Taljan, jekk naraw daqsxejn ukoll it-teatru Taljan, il-makjetta kien ikollok il-makjettis, dak li jagħmel il-makjetta, dan kien jilbes xi ġlek pulit, xi ċoff, xi kappell, u dan ħnejdu hekk b'ton sarkastiku umoristiku wkoll kien joħloq karattru partikolari u kienu waqqa aċċajt din l-istorja u jħalli l-udjenza bid-bissima. Fil-każ ta' Malta huwa interessanti għalfejn għaliex il-makjetta tagħna ma baqgħetx biss marbuta mat-teatru, imma daħlet ukoll fid-divertiment tal-għana. L-għada mort inbiddel gala u kif wasat ħdin id-bib saffartilla. U ma sematniex erġet saffartilla, għal darbatnej, u fl-aħħar iddeċidiet li nkantala forsi toħroġ għalhekk jiena kolleħlewa kantajtilla. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena. Il-makjetta importanti li jkollha fiha doża qawwija ta' umorizmu li tħallit bissima fuq dak li jkun. Barra minn hekk il-makjetta tagħna ma tkunx improvvizzata, tkun studjata qabel. Il-makjettist jiktibha jew nkella l-għannej jiktibha u jistudja qabel il-makjetta. Jista' jkun hemm battuti ħanejdu hekk li jkunu spiritu pront, jew jkunu fil-bidu tagħha, jew nkella fl-aħħar, jew nkella fin-nofs tagħha biex ħanejdu hekk jintegra aktar mal-udjenza. Barra minn hekk interessanti kif il-makjetta fejn jidħol teatrin din ħadd titkanta. Min-naħa l-oħra fejn tidħol għana il-makjetta ħadd titanna mill-għannej. Fejn jidħol teatrin il-makjetta x'aktarx bdiet bħala pallant. U mbagħad meta ngħidu pallant ġifieri jkollok il-makjettist li dan jagħmel monologu, jitkellem, u mbagħad tidħol daqsxejn mużika fl-isfond u jkanta wkoll magħha. Interessanti kif wara l-gwerra, wara tieni gwerra dinjija, Charles Close ta' spinta differenti l-makjetta. Għalfejn? Għaliex dan kien jaqbad mużika popolari, mużika Ingliża, mużika ħanejdu hekk Amerikana, popolari f'dak iż-żmien. Minflok il-lirika Ingliża kien idaħħal lirika Maltija, umoristika, u ħanejdu hekk u jkanta lilha. Ovvjament immaġinaw in-nies fit-teatrin x'in jisimgħu din il-melodija partikolari li diġà jafuha, imma b'lirika Maltija kienet tferraħ lilhom ħanejdu hekk u kienet tagħti ċertu gost. Fil-fatt waħda mill-intervisti ma' anzjani li kelli jgħidu li kif meta it-teatrin kien jalaq f'xi makjetta meta jmorru lura d-dar, kienu ħanejdu hekk fit-toroq ikantaw il-makjetta li jkunu semgħu fit-teatrin. Min-naħa tal-għana m'għandekx mużika popolari, għandek il-melodija tipika tal-għana, il-kiterra. X'aktarx ġeneralment il-melodija kienet tkun waħda ħanejdu hekk mexxejja, melodija li tħalli ċertu gost. U l-għannej f'dan il-każ mhux ikanta mal-makjetta, imma janni mal-makjetta. Fl-għana wkoll sar daqsxejn żvilupp għaliex ma' żmien daħal ukoll ħanejdu hekk kien qatt daqsxejn il-ħoss tal-kiterra, baqgħet il-melodija tal-għana imma daħal is-synthesizer. U aktar tard eżempju għandna Fredu Abela, Bamboccio, nkella George Azzopardi il-Mak, li kienu ħarġu t-teksimeri li inqataw mill-ħoss tipiku tal-għana imma żammew il-kiterri. Teksimeri aħna tlaqna mill-ġazzira għal-taslima minn hemmhekk il-poli kelli kemm kien idejjaqni kliema. Inkomplu bit-teksimeri u nidħlu ġewwa l-Furjana. Marusi ma domx ninnabrax mis-sira ma kienx jifdana. Naħseb illum il-ġurnata l-makjetta għada ħajja u n-nies għada wkoll tfittixa. Eżempju jekk naraw minn rebaħ sena l-oħra tal-Malta's Got Talent kellna l-missier u Liben li dawn huma żewġ għannejja u għannew makjetta. Barra minn hekk jekk naraw ukoll xi programmi lokali mhux l-ewwel darba li jaqbdu kanzunetta popolari jeqilbula l-lirika għal Malti u tkun ħanejdu hekk umoristika jew nkella sarkastika. Dik hija wkoll forma ta' makjetta l-istess kif jagħmel Charlie Close. Barra minn hekk għandna programmi li jsiru wkoll kull nhar ta' ġimgħa li jagħmlu il-makjetta tal-ġimgħa li tieħu forma ta' Anja.
u tkun rokna li n-nies ukoll ikunu qed jistennewha. Naħseb il-makkjetta n-nies għadhom iriduha u ħanejdu hekk għad għandha ħafna xtoflinna. Isma' sejjer ngħidilkom ħbib tiegħi ġuventu, jekk tiġu biex tiżżewġu xi tfajla minn tal-lum. Araw x'inhi x-xebba ħarsu lejn l-ommijiet, għax magħhom tħabbtu wiċċkom li marqa tkun jagħtiet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.